Filippella, sinjuri. Max il-darba xorta ħosni emozjonata il-darba, ħanajdilkom. Qabel ma nibda ġiviri l-affarijiet ma tantx bdew jidru tajbin minn meta laqt 50 jiena ħosni. Għax għalaqt 50 ma tantx kienet xi birthday vera favorit tiegħi. Imbagħad insomma spaltitu ġani u għandi arqupi ġani u għandi l-pressjoni u għandi l-aċtu. Bax kien jonqos ċali xkembri tal-għani tal-poplu ġempillek jgħidlek isma' Filip ħantuk regal inti tal-li għamilt qabel. Tfisser blot, spiċċajt, ċertifikat lest, xogħolok għamiltu. Biss l-assa stednuni ħanħu gost nagħmilkom naqsam magħkom ftit memorji ta' 12 sena li ħadsem f'dal-għanja tal-poplu għax x'inkun qed nippreparahom tinduna li fi 12 sena fil-fatt ħafna mill-kanzunetti jirriflettu anke x'konna qed ngħixu f'dak iż-żmien li għamilna ħafna kanzunetti kif għamlu llum insomma. Ukoll jiġifieri ħadd gost naqsam magħkom u nixtieq naqsam magħkom anke dal-kanzunetti b'mod verament qasir. Bdejt l-ewwel darba fl-1995. Irċivejt klim minn għand Mario Fenek Caruana dak iż-żmien u jiena qatt ma kontx ħadsem festival biss intfajt fil-kamra fejn m'hemm bżonn nispjegalkom li ma hi. U jien ħadd dan il-klim f'idejja insomma u żewġ minuti wara tilha mar il-mara tiegħi qed tara smagħha din u f'żewġ minuti kantajtielha dil-kanzunetta. U dik insomma għalt li ġej, għatta li ħanibata taf fl-għanja tal-poplu, jina għat ma kont ħadsem festival kif għattilkom. Għatta li ħanibata bħala ġok fl-għanja tal-poplu. U insomma dina batta dil-kanzunetta u il-kanzunetta kienet ċaħġa hekk. X'importani jekk taħtejja sakranazz, jekk il-bib ma' fulkatnazz, x'importani, importani biss il-but. Minn sajmut, basta jħalli li l-infenfer u paċu. Jimportani bislu, jimportani kem sendu, għax bil-liri tista tixtri l-axar jum. X'importani jekk bħalissa ta' ma' ġembi qed titallab jew inkella ħabta u sabta jaqadrit mitulu flar. Jiena x'naħti jekk bħalissa tfaqqa gwerra alla rieda jew inkella x'għandix naqsam jekk iġnin imtella skart. X'importani jekk l-irwiega qed ibasru xitwa kifra inkella ħabta u sabta jaqafjan lil amorin. Jiena x'naħti jekk l-iskejjel donnhom saru manikomju. X'għandix naqsam jekk il-lejla għadu jmekkek l-assassin. Jiena x'naħti x'għandix naqsam. Jimportani biss il-but. Importani minn sejmut, basta jħalli li l-infenfer u paċu. Importani bislu, importani kem sendu, għax bil-liri tista tixtri l-axar jum. X'importani jekk l-irħula jisfaxxaw, jekk fil-bliet jibqal babaw, x'importani. Jekk minn is-sersbal kienet l-ewwel darba li intużat rap f'kanzunetta Maltija u jiena ħadsem tal-festival u bħala l-ewwel darba kienet no problem ġejt it-tieni post. Allura mela la ġejt it-tieni post dal-ewwel festival nibqgħu nieħdu sehem u fil-fatt is-sena ta' wara 1996 kien żmien fejn kienu isiru ħafna protesti u Mario Fenek Caruana reġa' batt li kliem u semma kanzunetta tal-protesta fejn li nibqa' niftakar fl-1996 kien li dak iż-żmien konna morru nagħmlu video ta' kull kanzunetta u aħna konna morna il-belt ħadd xi membri tal-familja tiegħi u xi ħbieb tiegħi għamilna ma nafx kemm kartelluni jisna organizzajna protesta, kulħadd iħares lejna u trid tkun vera ma tistħix, hekk noqgħod naħseb jien, trid tkun vera ma tistħix biex tagħmilhom dal-affarijiet. Imma insomma, u l-kanzunetta kien jisimha Il-Protesta, kienet xi ħaġa hekk. Tistgħu tkantaw u ċafx no problem. Nipprotesta kull filgħodu mal-lilum, nipprotesta għax fil-kju ma rridx indum. Nipprotesta f'nofsinhar għax li mhux fuq in-nar ma rridx nisfa' fattiġi ġogallinar. Nipprotesta kontra l-kaċċa kontra s-sajt, nipprotesta tal-ġara tellet ħajt. Ma naqbilx mal-istatut ma rridx noħroġ fuq mill-punt biex ta' fuq ikompli jerda' l-batut. Kartelluni kontra r-re, flok il-krok nieħdu kafè. Xi kultant flok ngħidu iva ngħidu le, frattarija qabdajjat. Ħadd ma der interessat, ara nara dil-kumidja kif spiċċat. U dik kienet il-protesta insomma. U
erġaj ġejt it-tieni post. Mela darbtejn u erġaj ġejt it-tieni post. Sejrin tajjeb mhux ħażin. Allura t-tielet sena fl-1997 għad tista' nbiddel qatt ma jistax ikun jibqa' nagħmel burdelli. Mela ħanibqa' jien Filip magħruf għal song serji, jien kantant serju. Mela ħanibqa' nmur il-festival ta' Ajja tal-Poplu noqgħod inkanta l-burdelli. U Mario Ferrakarwana reġa' batt li kanzunetta kien jisimha ċensurati. U din kienet titratta, is-suġġett kien li aħna jisna għandna vizzju bħala għandna mentalità bħala Maltin li noqogħdu lura li ma mhux ngħidu xi kelma u naqgħu ċajt jew il-bqija noqgħod lura bħal meta kont żgħir jien alla ħares kont nissogra ngħid xi kelma żejda x'ommi tara tibrieqam kwiet, allura konna noqgħod lura. Għandna din mentalità issa servili. Allura kont kantajt il-kanzunetta vera serja, kienet ħafna minna parlant u l-korus kien xi ħaġa hekk. Ċensurati, wenzurosi ċensurati, eremiti u eżiljati, għadhom jibżgħu minn xi ħakem komunist. Ċensurati, wenzurosi ċensurati, minn ġu fommhom ikkalzrati, għadhom jemnu illi sidhom terrorist. Imma dik is-sena kien għadna niftakar il-festival sar fil-Sala tal-Mediterrana konferenzi iċ-ċabċib kien bil-inqas u kulħadd iħaresni b'ċerta erra u nervi kbar. Għax dan kulħadd pretenda minni li ħammur nagħmel it-tielet burdell għat-tielet sena konsekuttiva. This song biex ġejt. Aħna mhux hekk irridu di x'kienet. Insomma, darbtejn it-tieni u dik is-sena ma ħadd xejn. Is-sena ta' wara mort għall-aħħar. Għax is-sena ta' wara li kienet l-1998 jiena ppreżentajt xi festival għal kanzunetta ta' Ajja tal-Poplu u s-song għas biss daħlu ma ntażlux mal-finalisti. Biss kont ktibt diska lil Herman Bonaci ta' iż-żmien u Herman Bonaci għaddewlu żewġ kanzunetti għall-festival u qalli ismani ħankun ta' ruħ tajba u qalli fil-każ li ktibta li jagħmel għajnt. U s-song kienet xi ħaġa hekk. Sirt nemmen fl-oroskopju għaliex qatt ma nġibha żewġ. U dejjem matul ħajti kelli nimxi kontra l-mewġ. Ma nafxhom biex marfettilla, ma skappax il-dillistilla, ma ħasbitx ta' xejn fit-tul u ġejn bezzu. Jekk titla l-lotterija, lanqas biss ma niġi qrib. U jekk faq epidemija, għajt l-ewwel li l-isri. Torta lill-istilla jekk nitħajjar għal-bikilla għajt l-iskur jispiċċa l-fula ġejt bezzu. U bezzu, u kem jimbezzu, nixti nibdel il-futur, forsi ndawar il-binnur. Bezzu, u kem jimbezzu, u jekk taħġi ħodħali, laqqaw miħaj ħajt kunslani, ma niflakx għal tal-mamula żmien fid-dur. Fuq klim ta' Joe M. Farrugia, dik kienet is-sena fejn jien beżżul u rbaħt il-festival, l-ewwel festival għad irbaħ f'ħajti fil-fatt. Kien dak l-1998 u l-bieraħ. Imbagħad fl-1999 jiena irċivejt klim darba verament tajjeb ta' Alfred C. Sant, ma nafx qiegħed preżenti hawn. U dik is-sena fl-1999 ppreżentajt kanzunetta fejn jien kont kandidat għall-elezzjoni indipendenti. Li bqa' niftakar ukoll f'din il-kanzunetta li issa nsemmalkom parti minnha, kienet li morna nagħmlu video ta' din il-kanzunetta f'bar għad niftakar Gwarda Manġa. U jiena l-bist insomma jisni ta' kandidat, dħalt f'dal bar, qed jiffilmjawni jiena għattilhom ħankun kandidat indipendenti insomma u tittara n-nies biex jaraw jekk kien nix aħmar jew blu. Jara dawn jekk jinvestu fija f'xi vot u se jekkwistaw xi ħaġa. Insomma, kienet biċċa interessanti, għalhekk ma tantx imbattajt tal-politika wara din il-kanzunetta, ma l-kanzunetta kienet xi ħaġa hekk. Meta li l-nies tivvota, kull familjanti skoda, nagħmel djar tal-kuntentizza, tisma' daqq u tieħu pizza, ma' sinizza tkun baħbuh. Meta li l-nies
nistifoda weda nagħmel kelma soda lil-batut u l-fir jitpaxxa lebda vettu lebda taxxa brata baxxa li jieħdu r-ruħ. ċabxib spiċċat. Meta li nistifoda u sew naqbes l-akbar kwota ġita bxejn noħodkom Spanja inħallsilkom ix-xampanja ta' warajna jħallsu djum. Nażel isem li jibrilla bil-lejl jixel u jleq binhar tiegħi il-kbir partit tas-silla u fl-arma nwaħħal ras ta' Mela, u kministers ġejna fit-tielet post. Umbat wasal is-sena 2000, is-sena tal-millenju, kulħadd jgħid fuq il-millenju li se jiġri diżastru kbir għal mħabba l-Y2K u l-businesses ħajfallu, għasna fallu raħna għamilna song il-millenju bye bye, il-klim kien ta' Joker Cop. U s-song kienet xi ħaġa hekk. Kellna xita ta' reklami li ħajruk murali klit, speċjal menju tal-millenju mora s-sema l-prezzijiet. Ma jistawx jinsew għajnejna il-mortali maħruqin, is-swar meraviljusi bit-triangli minn xurin. Il-millenju ġi għadda jisu qatt ma ġara xejn, dan negozju serħu rasom mill-babaw tal-Y2K. Għajna bil-problemi, bil-ħofor fit-triqat, il-krisi finanzjarja memx li ngħidu li spiċċat. Mbagħad wasal 2001 u fl-2001 jiena kelli l-kanzunetta li libqa' not sal-lum bħala l-isbaħ kanzunetta li qatt ktibt, mill-kanzunetti kollha li ktibtu biex ngħid jiġifieri din vera infissera. Il-kliem ukoll kien ta' Joker Cop, niftakar ċempiltlu fl-ewwel tas-sena u għatlu ismani dis-sena l-għani tal-poplu nixtieq nagħmel kanzunetta forma ta' talba imma mhux bi kliem konvenzjonali. Għatlu nixtieq nagħmel talba ma' differenti. U l-klim batuli Joker Cop għatni nozzu sal-lum u l-mużika għamilta fuq stil tal-kitarrist favorit tiegħi Mark Knopfler ta' Dire Straits u l-kanzunetta kienet xi ħaġek. Tal-lejl m'hemmx li norqod kemm għandi tewdin u qed ħaniġi nkellmek kif għandi ftit ħin u nixtieqek tismani kif hawn skit perfett. It-tfal diġà radu u tfejt l-internet. Ma nafx daqqa waħda kif sirtek nervus. U tiegħi biss tajjeb tajt x'kemm sirt merus. Tajt Alla insini bis-sirtek ħażin. Xi drabi naħsibha nisħen xi destin. Aħfir li ma Maria, Maria, Maria. Aħfir li ma Maria, Maria, Maria. Grazie. 2002 dik Marija ġejt it-tieni post. 2002 erġajt erbaħt il-festival għat-tieni darba. Reġa' kitib li l-kliem Joe Farrugia li għandi fortuna miegħu. U l-song kien jisimha fil-każ Grazzi, fejn din kellha żewġ stanzas, żewġ versi minnhom li kienu umoristiċi imma b'messaġġ fil-każ Grazzi, imma mbagħad l-aħħar vers kien fih xtomod. U l-kanzunetta kienet xi ħaġa hekk. Lis-sinjura u lis-sinjura ta' kuxjenza ftit misjura illi kull mument qed tagħti każ l-ambjent. Għandek pudil jieħu ħsiebi, sirtu ġġibu wara bibi, jagħmel mandra u lanqas biss tikkoreġih. Issa meta nirfisha fil-każ Grazzi naħseb fih. U kemm hawn nies li b'arroganza
jew għax forsi b'ignoranza m'għandhomx sens ta' ftit rispett imqar kemm jiddominawni, jumiljawni, jiddispravni u jaħarquni, jistifnuni, jitilquni u marru lem. U xi qal tajba daqs neruni li mid-drogi sar baruni, ħaqqu kull rispett minn għandi l-ewwel nett. Għax li t-tifla sfrattajtili, l-familja kissirtili, issa t-tifel ma jafx fejn l-onestà. Fil-każ grazzi komplikaw dil-libertà. Grazie, verament templija. Memorji. 2003 kien iż-żmien kienet sena fejn f'Malta ktajx kemm kien hawn teleserials fuq television. Ta' min isemmi ipokriti, simpatiċi, undercover, Angeli, Wenzu Rosi, Villa Sunset, fenomeni, qegħdin sew teleserials. Allura Julian Farrugia kitib li kliem għall-kanzunetta li kien jisimha Reċti. U għal xiex kitib għall-kanzunetta x'aħna dawn it-teleserials kollha tajt x'ħabta għandna nirreċtaw fil-ħajja naturali tagħna. Pereżempju nieħdu ċitazzjoni xi tkun qed tgħaddej ħafna u tgħidlu l-pulizija meta jien ma tarax, ma kontx għaddej le. Fuq il-palk kelli ħafna minn dawn l-atturi li kienu jieħdu sehem ta' teleserials fosthom u ta' min isemmi u nixtieqhom ta' ċabċipa lil Mary Rose Bonello li ħallietna ftit ilu kienet miegħi fuq il-palk. Aħna poplu jħobb ir-reċti, speċjalment fuq it-TV. Għandna ħafna atturi bravi imma ngħiduha kif inhi. Ħafna oħrajn atturi dejjem jirreċtaw kull x'ħin ikun. Kieku kellna nieħdu l-Oscars nirbħu xi terz ta' miljun. Min huma l-ipokriti fejn marru simpatiċi. Min qiegħed undercover għanx li fostna ma tantxaw. Wenzu Rosi f'bew xi rokna, forsi marru Villa Sunset. Dawn fenomeni ta' żmienna veru poplu qegħdin sew. 2004 il-kanzunetta ktibt kemm il-klim u kemm il-mużika jienu kienet song li jiena għalija personali ħafna. Kont għamilt song fejn trattajt il-tlet ħbib tiegħi li għext magħhom meta kont żgħir u kif għadda żmien u spiċċat il-ħbiberija ta' magħhom. Nixtieq nirrakkontakom l-aħħar stanza ta' wieħed mill-ħbib tiegħi u x'kien se tisimgħu il-kliem ħadd indunaw għal min qed ngħid. Il-kanzunetta kienet xi ħaġa hekk. It-tielet ħabib tiegħi karattru misterjuż għalkemm jien qatt ma rajtu messaġġi jibgħat ksus m'għandux xi ambizzjoni kwiet u ta' ftit kliem jadirni meta nibki irid bispaċi u slim u jien kultant inwarbu infittex l-avventura biss x'jien nasal fix-xifer u jkun li jżommni lura. Fil-fatt ma jrid minni ta' kull ma jagħmel miegħi hekk lilu dejjem sibtu tal-akbar ħabib tiegħi. Grazzi ħabib, miegħek birtu tal-limt ngħix aħjar. Fimt li l-ħajja mhix biss wartu sar. Grazzi ħabib, f'qalbi ħallejt sinjal ċar. Grazzi. Qed nieħu gost naħli l-ħin għax is-soltu meta kont nieħu sehem fil-festivals jien ikun hawn xi ħadd mistieden naraħ demonju jien kont għax ngħid fittex eħles ħankunu nafu minn rebaħ illum ninkihom naqra jien. Ma kważi lest. Fil-2005 għamilt kanzunetta wkoll il-kliem kienu ta' Joe Kirkop, jiġifieri jien onorat li jien mill-Mellieħa, Mellieħi, onorat iktar milli jien Mellieħi li jien Malti. U fil-fatt is-song li kont tibna għal dik is-sena kien jisimha Jien Malti keċaġek. Jien naf niċċajta bis-sandi difetti ikonna nammettu li maħniex perfetti. Jien qalbi tajba ma nobgħod il-ħadd jien li ninbidel skur ma jkun qatt jien Malti. Qatt ma
ma niċħat li Malti għal-kem sar fid-daqs kur bħalawn ma ssib imkien jien Malti bil-ħelu u il-mor jina Malti minix se nimbidel kuntent nistqaru ngħid bin min jien. Grazzi! Qabel ma ngħaddi għall-aħħar sena nixtieq nirringrazzja minn qalbi lil dawk kollha, il-kumitati kollha, in-nies kollha involuti li organizzaw dal-Festival ta' Anja tal-Poplu għal dan is-snin kollha. Ħaqhom ċabċipa verament kbira. Dan wieħed mill-uniċi festivals li baqa' fejn jistgħu il-kantanti, il-kompożituri u l-awturi jippreżentaw il-mużika, il-kanzunetti bil-Malti. Jiena naħseb li hawn bżonn nagħmlu pressjoni kbira fuq kulħadd biex il-mużika Maltija tieħu spinta. Jiena naqbel il-mużika Maltija li għandha nagħtu spinta trid tkun mużika tajba, m'għandniex skużi biex ma tkunx mużika tajba. Imma wasal iż-żmien li anke fuq ir-radios f'Malta kollha tidħol liġi bħal men f'pajjiżi differenti fejn il-mużika Maltija jkollha persentaġġ dedikat għal mużika Maltija. Dawk il-kanzunetti li smajna l-lejla jekk jinstemaw hawnhekk u jinstemaw imkien iktar. Ġifieri dik il-ħaġa li rrid ngħid. Nixtieq nirringrazzjahom ukoll tas-sodisfazzjoni taw lili li ħadd sehem f'dan il-festival għal 12 sena sħaħ u l-lejla reġgħet ġeddit il-memorji kollha. U grazzi lilkom tas-support li dejjem tajtu lill-kantanti u kompożituri u awturi Maltin. Grazzi minn qalbi. Fl-2006 ħadd sehem fl-aħħar kanzunetta li ktibt il-mara tiegħi qiegħda quddiem jekk it-tuwa ċabxiba tistħi naqra xejn hekk. U din jisimha Ħanini. Bija nsellmilkom u grazzi tal-qajtuni l-lejla. Grazzi ħafna. Fil-kesħa u l-bart, fis-saħħa u l-mart, int l-isbaħ fost l-aqwa li hawn. Bis-sima fil-pront, imħabba fil-font, jien mingħajrek ma kontx nasal sa hawn. Ħuġġieġa ta' nar infjamma fid-dar, imlejtni b'ferħ li nissel kuraġġ. Fik ħabiba dejjem sibt, tajtni kull ma ridt, għalik tal-versi ktibt Ħanini. U jekk għad jgħaddi żmien ftakar f'dawn il-kliem inħobbok bla waqfien Ħanini. Grazzi. Signori, Filip Vella.